min isammar, min jarma, min jisboħ u min isajjar. Mal-200 ħaddiem minn 40 kumpanija differenti, il-kol flimkien jinvestu ħinhom mod volontarju għal-futur tat-tfal ta' Dar San Ġużepp f'Santa Venera. Grazzi għal Jugs and Friends, it-18 tifel illi jgħixu f'dan l-istitut issa se jkunu qegħdin jgħixu f'ambjent mill-aktar differenti. Ħolma li għal fader Frankie Cini qed issir realtà. Il-ħolma tagħna kienet li nibnu Sitt study rooms għat-tfal u magħhom mbagħad żdiedu wkoll il-makeover tal-living rooms jiġifieri l-kxejjen u l-post fejn jaraw it-television it-tfal ta' żewġ flats mill-erba' li għandna fil-home. Fl-aħħar xhur Dar San Ġużepp kienet il-ħin kollu fl-aħbarijiet. Episodju ikraħ illi fi kliem fader Frankie issa ingħalaq darba l dejjem u l-ħaddiema għażlu illi jemmnu fil-futur ta' din id-dar. Efhem, id-dimanda għal servizzi tagħna għadha hemm, ovvjament il-passat ma nistgħux naħarbu minnu u l-istorja qisu dak il-kapitlu ikraħ issa nħossu li qed jingħalaq bil-mod. Ovvjament il-fejqan isir bil-mod, imma qisu ċ-challenge tad-dar huwa tgħid issa għaddejna minn din l-istorja x'se nagħmlu ħaneħlu.